Irrid nara pajjiż fejn kulħadd jista' jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu fejn ħadd ma jitħalla jaqa' lura. Fisser dan id-deputat Prim Ministru kandidat għal mexxej tal-Partit Laburista Chris Fearn f'attività politika fawdex li matula saħaq li gvern immexxi minnu ikompli joħloq il-ġitu jara li jasal għand kulħadd ħaddiema, studenti, familji u pensjonanti. Din hija ħolma tiegħi. Il-ħolma li naraw li nagħmlu minn pajjiżna pajjiż fejn kulħadd jgħix sew, li nagħmlu minn pajjiżna ġawra, li nagħmlu minn pajjiżna fejn kulħadd igawdi drittijiet indaqs, fejn kulħadd jieħu pexxir jgħix, li nagħmlu minn pajjiżna pajjiż fejn naraw li wliedna ikunu aħjar minna. Din hija ħolma tiegħi. U ċert li din hija ħolma tagħkom. Esprima d-determinazzjoni tiegħu li neliminaw il-faqar biex kull tifel u tifla jkollhom iċ-ċans li jmirħu fil-ħolm tagħhom u jeċċellaw, li l-ħaddiema kollha jingħataw id-dinjità li tixraqilhom pagi diċenti għal kulħadd. Dawn huma l-prinċipji li jiggwidawni tenna d-deputat Prim Ministru, il-prinċipji tal-ġustizzja soċjali u tal-mobilità soċjali, it-twemmin li għalkemm aħna l-kol differenti, il-kol il-daqs ugwali, il-kol aħwa Maltin. F'dan il-kuntest Fearn temm b'appell lill-eluf tal-laburisti Maltin wawċin li ssieb se jivvutaw għal mexxej laburista u Prim Ministru li jmiss. Appella biex ma jħallu lil ħadd jidħol bejnietna, nibqgħu maqudin u biex sentejn u nofs oħra nerġgħu nirbħu l-fiduċja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.